Okay, thank you. Okay, all right. Sorry, Mela, taħidu. Thank you. Skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarriċ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fil-ġimgħa l-aktar għażiża, l-ġimgħa mqazza, il-ġimgħa tal-Passjoni. Ejjew qabel nieħdu sehem fil-quddiesa naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Paul Buħaġar. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Inti li tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Inti l-ġajf taħtilna t-triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Għatina li niċċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistħoq ilna naqilgħu il-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni Gżejjer, għatuni widem popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xapla misnuna taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena inkun infaħħar. U jienet, għal xejn inkeddejt u fix xejn ħlejt saħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu jraġġa lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej, u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura il-fdal ta' Iżrael.
jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wiet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi it-tama tiegħi, mulej inti il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħatni, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek, għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom. Alla, sa minn żożiti int tallimtni, u jien sissa għanni inxandar eġubijietek, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Nqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt għarrieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħarruf ġwejjer għal-qatla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħassluħu jitħawwat u stqal bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Id-dixxiepli qabdu jħallsu lejn xulxejn, ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxiepli tiegħu dak li Ġesu kien iħobb kien ma' ġenbu fuq il-mejda, brasu ma' sider Ġesu. X'mun Pietru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mimdut hekk fuq sider Ġesu staqsih min hu mulej. Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bel biċċa ħobs u qabad u tal il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu id-dumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi ħu stħajlu lil Ġesu jgħidlu mur ixtri dak li neħtieġu għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra, kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu qatt jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U liedi ftit ieħor se ndum magħkom. Intom tfittxuni u bħalma qed lil Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qallu x'mun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien inta għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa? Għalik jiena nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, inti tagħti ħajtek għalija? Tassew ngħidlek li jisserduk ma jkunx idden qabel ma tkunx ħadd ngħid 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu.
qegħdin fil-ġimgħa l-aktar għażiża tar-reliġjon tagħna, tal-fidi tagħna, il-ġimgħa tal-Passjoni. U l-kelma talla hija kelma sabiħa ħafna. Hija kelma magħżula, hija kelma adattata għal dan iż-żmien, hija kelma li timlilna l-qalb tagħna. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajija hija t-tielet għanja tal-qaddej ta' Jahve. Fil-ktieb ta' Eżajija għandna 4 għanjiet tal-qaddej ta' Jahve li jħabbru il-passjoni, il-mewt ta' Ġesu. Sar ħafna studju fuq dan u x'qed jitkellem għal poplu ta' Iżrael u x'qed jitkellem għal foqra. Imma tradizzjoni tal-Knisja dejjem applikatom għal Ġesu. F'din il-poeżija, f'din l-għanja ta' Jahve, il-qaddej qed jispjega l-vokazzjoni tiegħu. Alla sejjaħlu biex ikollu missjoni kbira. F'dak iż-żmien meta qed jikteb il-profeta Eżajija f'din l-għanja tal-qaddej, il-poplu Ludi kellu delużjoni kbira. Kellu delużjoni kbira, x'kienet? Kien hemm is-Sultan Ċiru li kien għamel biċċa xogħol tal-ġen, dan kien pagan, u lill-poplu Ludi li kien fl-eżilju bagħtu lejn pajjiżu. Bagħtu lejn pajjiżu biex jibni t-Tempju ta' Ġerusalemm. Ħeġġeġ lin-nies biex jgħinuh lil dan il-poplu. U l-poplu Ludi tant ammira lil dan is-Sultan Ċiru li ħasbu l-Messija. Imma ftit wara dan is-Sultan Ċiru beda jibni tempji lil Marduk, Alla fals. U dan il-kittieb iħoss din id-delużjoni. Jgħid le mhux dan il-Messija, mhux dan il-Messija. Il-Messija għadu jiġi. U dan ħajkun Messija mhux għall-poplu Ludi biss, imma għall-bnedmin kollha. Ara s-salvazzjoni ta' Ġesu. Jien nagħmel minnek dawla għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Ġesu, il-Messija li jibati u permezz tiegħu ikun dawl għal bnedmin kollha. Kelmu fuq il-Vanġelu. Fil-Vanġelu tal-lum għandna 3 persuni li qegħdin jilagħbu il-karta ta' ħajjithom. Ara. Il-ħajja tagħna tinkixef mill-għażliet li nagħmlu. Kif ri l-ħajja tiegħi? Mill-għażliet li nagħmel. Ara fis-silta tal-lum bħalissa qegħdin naqraw siltiet minn San Ġwan. Il-bieraħ rajna dak l-episodju sabiħ ta' Marta u Marija u Lażru u d-dar imtlidbu l-fwiħa. Illum għandna ftit il-kontra. Ma tantx għandna fwiħa, għandna pjuttost lentiena. Ara ftit. Ġesu jgħid kelma li tixxokkjana. Mhux il dak li kien hemm madwaru biss imma lilna wkoll. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom sa jitradini. Wieħed minnkom sa jitradini. Tistgħu taħsbu ftit kif ixxokkjaw ruħhom dawn id-dixxiepli mdawrin ma' Ġesu. Min sa jitradik? Min sa jkun dan l-iżventurat? U Ġuda huwa dak li sa jitradixxi lil Ġesu. Innotaw żewġ affarijiet żgħar. Pietru jistaqsi lil Ġwanni li kien mimdud ħdejn Ġesu, jgħidlu għalmeq qed jgħid. U Ġesu la jħajjat miegħu, la jċanfru, la jkeċċieħ, la jikxfu, laqas jikxfu. Ġesu kemm juża delikatezza anke ma' Ġuda.
L-imħabba ta' Ġesu ma tirtirax. Anzi, ikompli sal-aħħar moment joffrilu l-imħabba. U din hija l-kobor ta' Ġesu. Il-kobor ta' Ġesu. Li b'delikatezza kbira jitratta anke ma' Ġuda li ħajtradih. U x'għamel? Jagħtih il-biċċa ħobs. Dak li għalih sembil din il-luqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bell il-biċċa ħobs u qabatu tal il-Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota. U kif jirreaġixxi Ġuda? Hija l-għażla li l-kol kemm aħna rridu nagħmlu, l-għażliet li rridu nagħmlu. Ġuda seta' kieku ried għal aħfirli, żbaljajt, skużani. Imma Ġuda jieħu triq oħra jiżbalja. Ġuda daħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Ara, u x'għamel? Jitlaq il-barra. Jikser il-komunjoni li kellu ma' Ġesu. U San Ġwan li jfittex id-dettalji, dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra kien bil-lejl. Kien bil-lejl mhux sempliċement għax kien dalam, imma Ġuda għażel it-taħwit, id-dlam, il-konfużjoni, id-disperazzjoni, il-bogħod minn Ġesu. Personaġġ ieħor huwa Pietru. Pietru li kollu entużjażmu irid jimxi wara Ġesu. Irid imur fejn sejjer Ġesu. Fejn sejjer jien inta għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. U Pietru jgħidlu, għaliex mulej ma nistax tiġi miegħek issa? Għalejk jien nagħti ħajti. Kieku sew. U Ġesu dan l-entużjażmu itaffih ftejt jgħidlu x'tiġi miegħi int? X'tagħti ħajtek int? Mhux int se tagħti ħajtek għalija? Imma jien se nagħti ħajti għalik. Ara ftejt Ġesu. Lil Pietru jgħidlu qabel ma jidden is-serduk tkun ġaġ ħadd 3 darbiet. Ara ftejt lil Pietru. Interessanti din. Qabel ma jidden is-serduk, imnalla kien hemm is-serduk. Imnalla kien hemm il-vuċi tal-kuxjenza. Imnalla kien hemm il-ħaża ta' Ġesu li lil Pietru ġabitu f'sensieħ. U rietu kemm kien żbaljat, kemm l-imħabba tiegħu għal Ġesu ma kienetx ġenwina. Ara ftejt. Minkejja l-entużjażmu, minkejja l-kliem sabiħ, jien nixtieq immut għalejk. U Ġesu jgħidlu bil-mod. Ara ftit. Tolbu l-Ġesu illum biex jagħtina dawn il-ġranet sbieħ fil-meditazzjoni, fl-għarfien tagħna nfusna, fil-għaxqa ta' Ġesu li jurina kemm iħobbna minkejja kollox. Immaġinaw ftit dan Ġesu imdawwal b'Ġuda, imdawwal Pietru bl-oħrajn li jaħarbu, imma xorta jagħti lilu nnifsu lilna il-fraġilità tagħna. Nitolbu l-Mulej biex jagħtina d-dawl ħalli ngħixu dawn il-ġranet sbieħ fil-meditazzjoni, fit-talb u fir-ringrazzjament lill-Alla. Għal kull bniedem Alla għandu pjan ta' għena u xejn ma jista' jġib fix-xejn ir-rieda tiegħu ta' salvazzjoni. Nafdaw fih u nitolbuh aħna ngħidu Mulej salvana.
Fi Kristu inti ħabbejtna għall-aħħar mulej għejn li l-komunitajiet insara biex jagħtu xhieda ta' ibnek Ġesu imsallab nitolbu. Mulej inti titlobna naqduk b'imħabba imma aħna nippreferu nkunu moqdija. Biet mill-qalb ta' kull bniedem li hawn fid-dinja il-għaċċa l-poter li jassar u jaqret nitolbu. Fil-leħen tal-fqejr u l-batut mulej, inti issammalna l-leħen tiegħek li jitlob minna ħniena u ġustizzja. Għamil li ħadd fostna ma jbati minħabba l-indifferenza tagħna nitolbu. Fl-Ewkaristija aħna naqsmu l-istess ħobs. Għad li jenna li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li naqsmu wkoll il-ferħ u n-niket ta' ħutna li niltaqgħu magħhom fit-triq nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li ngħixu dawn il-ġranet sbieħ fil-ġabra u f'għaqda miegħek nitolbu. Ismana għal-ruħ polbu ħaġar biex tinsaħħtijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf l-ħtiġijiet tagħhom għatihom dak kollu li jeħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li qalulna biex nitolbu għalihom. Għal dawk li wednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom. Mulej Ġesu nitolbuk għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex jiftakru li inti tħobbhom nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għal insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża, għal konverżjoni tal-midin bejn mulej iġbidna l-koll lejn qalbek u rina l-imħabba tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja nitolbu. U Alla missierna tħarix lejn id-nubiet tagħna imma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li waslitu biex imut għalina fuq is-salib u li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Jien ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt imma inti tħobbni u għalija int mit. Tagħti salib nista' biss jien nistħar tiegħek jien ħolni kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien ħolni kemm jien. Meta rkobtejja nħares lejk o Ġesu ma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien ħolni kemm jien. Ħudni bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien ħolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek. Bħalma inti tagħtina sehem mid-doni qaddisa tiegħek,
Hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċit. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħebati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Paul Buħaġar li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-bejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u ridna nagħmlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tmejl-id-din, dan il-ġesed u d-dem għad-destien. Eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħaseb, żommna dejjem ħallina qatt minfelet minni. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejn. Senatikum kmane damen ġdid li tħobbu l-Alla u li l-xulxin min dan jarefukom li l-kolin tom tijaj jek tħobbu l-Ahwa ħabejtkom waslet is-sija missir qaddis biex inti seba li liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll lilek biex dawk li tajtni jiexu il-kol milek jissir qaddis ħarisom fismek dawk li
بيتهم كيف حبيتني ووالدة وكلها ليهملوا فيها كيف انتي فيها وينا فيك هيكو ما يكونوا حاجة واحدة فينا بيش الفرح تاعهم ما يسبيتشاها O Gesù tal-akbar ħniħinha jisma tal-bi kun ħanin soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisqefni henna li ja henna li O Gesù Skur advanzi izdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit Twissijietek kolla meħabba bahar dija ta' kull ġid taħt riġlejjar Fistħal kiku ma konċ tijin tissi Henna li, ja henna li O Ġesu, skur għad manżid Izdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit Ejnu bil-bifa u bħala ringrazzjament ta' wara taqad bin-nejdu flimkien. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Ħadna mulej l-ikel tas-salvazzjoni tagħna. Aħnina tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament għaddejs li rittu jkun l-għajxin tagħna f'din l-art bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Ejjew nofru dawn it-tlieta vamarijiet għal bżonnijiet tagħna għal dawk li niltaqgħu magħhom. Ejjew xi intenzjonijiet partikulari, xi persuni jew intenzjonijiet partikulari. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Jifa kienet jimbikkiha l-om dejn bina fid-batiha fuq salib jimedlen ta' din l-om jil-qalb maqsuma f'dak li mrar blun
Mela, tfituli. Hello. Mish għawlu da? Issa se nagħmlu l-via sagra fuq l-olja. Min ġej, ħantikom kwarta ċans tinvistaw il-Madonna, sewa titru tagħmlu vista, x'ħenu tista' xaħat jgħid li x'ħenu eżatt? 9 mela, ma d-9:30 5 nintaqgħu barra hemmhekk. Ħalli fid-9:30 ibdew il-pellegrinaġġ. Sewa tieħu tinvistaw u mbagħad nibdew tilaj. Min mhux ħajitla l-olja, tistgħu tibqgħu hawnhekk. Hawn xi ħadd li jagħmel il-via li mhux tila u jixtieq jagħmel il-via sagru jmexxi il-via sagra hu. Hawn xi ħadd li mhux tila. Anytime, intom biss, intom xtilajn. Inti tmexxi fija sagra eni. Għawek tmexxi